Biex jipprova jfittex jatti xtur il-gvern tiegħu, il-Ministru tal-Ambjent Aron Farrugia għaġġel u prova jippreżenta xi ħaġa li ma teżistix. Dan referenza suppost diskussjoni mal-kunsilli lokali li se jintlaqtu mid-deċiżjoni tal-gvern li jestendi ż-żona tal-miżbla tal-Matab. Għax fil-waqt li l-Ministru Farrugia qal lil Net News li diġà saru diversi diskussjonijiet mal-kunsilli lokali u r-residenti mill-quta. U mal-bdiewa ma' residenti fl-akwati tal-Matab in-Naxxar tkellimtu għal ġed jgħidu li ma tkellimtux. Qed nitkellmu kemm mal-kunsilli lokali rispettivi kif ukoll mal-bdiewa. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali Mario Fava jaħsibha differenti. Fisqarija affirmata minnu l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali qalet li l-Gvern għandu jikkonsulta mal-Kunsilli u jagħti l-informazzjoni kollha għad-dispożizzjoni tiegħu. Qal li d-diskussjoni għandha ssir qabel ma jibda l-proġett u mhux wara. Fil-waqt li fakkar li l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali huma l-akbar eżerċizzju demokratiku li matulu jkunu eletti aktar minn 460 rappreżentant tal-poplu. Mario Fava kompla li l-assoċjazzjoni tinsab imħasba kif pjan importanti bħal dak dwar l-maniġġar tal-iskart mhux jiġi diskuss biżżejjed. L-assoċjazzjoni qalet ukoll li qed tagħmel minn kollox biex tassisti lill gvern ċentrali jilħaq il-miri ambjentali tiegħu għalkemm il-gvern waqalura mhux ħażin anke f'dan ir-rigward. Fil-fatt u kellu jħallas il-miljuni ta' euro biex jagħmel tajjeb għax ma laħaqx il-miri Ewropej. Mario Fava qal li għalkemm tifhem l-urġenza tal-problema u l-importanza tas-soluzzjoni, l-assoċjazzjoni ma tistax ma tesprimix it-tħassib li għatta tomniet ta' art agrikola se jispiċċaw estensjoni ta' miżbla. Dan se jkun ta' dannu mhux biss għaż-żoni mill-quta, iżda wkoll għall-pajjiż kollu.